It-Torri l-Abjad, wirt storiku fil-limiti tal-aħrax tal-Mellieħa, għadha fidejn din l-art ħelwa mingħand il-Kunsill Lokali tal-Mellieħa, bilan li jiġi restawrat u jinfetaħ għall-pubbliku. Ir-restawr fuq dan it-torri mistenni jiswa ma' €900,000, fejn anki se jinġabru fondi mill-Good Causes Fund amministrat mill-Ministeru għall-Finanzi. La darba jiġi restawrat dan it-torri se jservi għal diversi għanijiet, kif tgħid il-President ta' din l-art ħelwa Marija Grazja Kassar. Però wkoll ħanamlu żewġ dormitorji, anzi tlieta, wieħed għas-subien, wieħed għall-bniet, wieħed għall-persuni b'diżabilità li għandna dormitorju aċċessibbli u klassi wkoll faċilitajiet edukattivi biex ikunu jistgħu jiġu jagħmlu korsijiet, training, live-ins, etc. Dan se jkun it-tieni torri fil-Mellieħa li se jitmexxa minn din l-art ħelwa u għalhekk ma kienx daqshekk diffiċli għall-Kunsill biex jafda tmexxija ta' dan it-torri f'idejn din l-għaqda, kif jgħid is-Sindku John Buttigieg. U għandna bħala Kunsill dellina li l-ispiża hija kbira wis biex jidħol għalija l-Kunsill. Għaldaqstant ħriġna espressjoni ta' interess sabiex naraw jekk hemm xi entitajiet li lesti li jieħdu t-tmexxija u l-restawr ta' dan it-torri. Kenna żewġ sottomissjonijiet. Dan it-torri nbena fl-1658 mill-Gran Mastru Dereden u huwa wieħed mit-13 il-torri mibnija minn dan il-Gran Mastru li kienu jdawru l-Kosta Maltija minħabba attakki mill-għadu. Fis-sebgħinijiet dan it-torri żdidulu xi kmamar li ma' kmamar se jkunu qed jitwaqgħu u jibqgħu biss dawk miżjudin fi żmien l-Ingliżi, kif jgħid Martin Vella, il-persuna nkarigata minn dan il-proġett. Fl-1715 kienet imbniet gun post fejn tpoġġew kanuni u mbniet ukoll blockhouse biex is-soldati kien ikollhom fejn jżommu l-munizzjon ta' dawn il-kanuni. Meta ġew l-Ingliżi fil-bidu tas-seklu 19 raw il-valur tiegħu bħala torri sew mill-lat militari sew mill-lat ta' ambjent u kien jindusa minn diversi gvernaturi bħala post residenzjali fis-sajf. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-ippjanar u s-simplifikazzjoni amministrattiva Deborah Xkembri qalet li huwa ta' pjaċir li siti bħal dawn jgħaddu f'idejn organizzazzjonijiet mhux governattivi sabiex jiġi preservat il-wirt storiku ta' pajjiżna li huwa bil-bosta. Hija ħeġġet lil din l-art ħelwa sabiex japplikaw għal iżjed fondi biex jibqgħu jikkultivaw u jirrestawraw diversi postijiet storiċi.